Fost il-miri tad-delegazzjoni Maltija għażjara fil-Ġermanja kien hemm li tinkiseb għajnuna Ġermaniża biex f'pajjiżna jitwaqqaf bank għall-iżvilupp. Weda elettorali ta' Gvern Laburista li kull ma jmur qed toqrob lejn it-twettiq tagħha. Din l-għajnuna nkisbet fejn fost l-oħrajn esperti fil-qasam u għajnuna teknika se jiġu provduti biex il-Gvern Malti jkun jista' jwaqqaf dan il-bank f'pajjiżna. Bank bħal dak li diġà għandhom il-Ġermanja. Lan ta' dan il-Bank ta' Żvilupp huwa biex f'pajjiżna jkunu jistgħu jitwettqu proġetti ta' natura kapitali b'iktar faċilità, kif spjegalna l-ekonomista u membru parlamentari Silvio Xkembri. Grazzi anke għal dan il-bank, il-Gvern Malti ħajkun jista' jidħol fi proġetti ta' infrastruttura ta' ċertu kobor li forsi qabel da ma setax jagħmlu jekk mhux iżid ir-rat tad-dejn. Apparti minn hekk, grazzi anke wkoll għal dan il-bank kun jista' jissieħeb imbagħad permezz ta' garanziji ma' banek lokali sabiex anke bekk ikunu dawn jistgħu jselfu lil negozjati oħra li jkunu jridu jagħmlu ċertu proġetti. Għalhekk dan mhux se jkun bank li ibiddel jew jirreplacja banek lokali, iżda ħajkun qed jikkumplementa sabiex kemm jista' jkun inkomplu bit-tkabbir ekonomiku ġewwa Malta. Proġett ta' dan it-tip jeħtieġ jgħaddi minn diversi regoli stretti fuq livell Ewropew u għaldaqstant l-għajnuna tal-esperti. Għajnuna li waslet f'diskussjonijiet bejn il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Kanċillier Ġermaniż Angela Merkel fi żjara lil Prim Ministru u d-delegazzjoni Maltija kellhom f'Berlin fil-jiem li għaddew.